Tul l-aħħar xhur saret ħidma importanti ħafna biex f'Kemuna jiġu identifikati żewġ siti ta' afforestazzjoni filwaqt li beda l-proċess ta' tindif u riabilitazzjoni ambjentali f'numru ta' żoni. Ix-xogħol sar b'ħidma konġunta mill-Parks u l-ERA. Dawn kienu xogħlijiet li kienu jagħmlu parti mill-pjan ta' maniġġjar ta' Kemuna. Fl-aħħar jiem minn hawnhekk tneħħew 10 trakkijiet ta' 30 tunnella tal-wieħed ta' materjal ta' kostruzzjoni u fil-jiem li ġejjin mistenni jitneħħew 280 tunnella ta' oħra. Apparti dan, kif spjega tajjeb is-sur Alfred Sharples, uffiċjal tal-infurzar tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi, tneħħew ukoll 4 trakkijiet ta' injam, siġar mejta u ħaxix selvaġġ. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera appella biex dawk in-nies li jmorru Kemuna biex jikkampjaw għandhom iżommu aktar ndafa u joqogħdu aktar attenti li ma jħallu skart li jkerraħ il-post. Fil-ġimgħat li ġejjin huma fil-fatt nhar it-tnejn ħanerġgħu nagħmlu operazzjoni oħra, ħantellgħu il-makkinarju li għandna bżonn biex nerġgħu nkomplu natfu ħalli nsebħu Kemuna. Tneħħew ukoll numru ta' pjanti għaljeni tat-tip agave. Min-naħa l-oħra sar xogħol importanti ta' forestazzjoni. Bħala parti mill-wedit ta' dan il-gvern fil-manifest elettorali hemm dik li titħawwel siġra għal kull wild. U għalhekk li hawnhekk f'Kemuna ġew mħawla madwar 3000 siġra, parti minn dan il-pjan. Dawn huma kollha siġar indiġeni mifruxa fuq żewġ siti differenti fuq medda ta' arta aktar minn 9000 metru kwadru. Il-Ministru José Herrera spjega li ġiet installata sistema ta' drip irrigation sabiex l-istess siġar ikollhom aċċess għat-tisqija matul is-sena kollha. Qed nippruvaw nippreservaw Kemuna fl-istat naturali tagħha. Jiena sodisfatt ħafna b'dan il-proġett. Xtaqt però ningrazzja mod personali il-ħaddiema li għandi fil-Parks u l-ħaddiema li jiena għandi mal-ERA, direttur tal-Parks u CEO tal-ERA għall-ħidma tagħhom. Herrera kompla jgħid li l-ħidma mhux se tiqaf hawn tant li se jkunu qed jiġu mħawla aktar siġar. Iżda, mhux biss għaliex dan il-gvern għandu pjan biex ikompli jsebbaħ u jippreserva l-Kemuna. Għandna pjanijiet għal Kemuna, qed naħdem flimkien mal-Ministeru Għawdex u għall-Ministeru tat-Turiżmu, ħantellaw kabinet memo biex nindirizzaw Kemuna mill-aspett ambjentali, mill-aspett turistiku biex inżommu dak il-bilanċ.